From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti ejjew narfu l-ħtijiet tagħna, nindmu minnhom ħalli nippreparaw ruħna aħjar għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla jista' kollox u l-komputi li jien nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallej dimrieti. ħtijat tiegħi bl-akbar ħtijat tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mazza Marja Dejn Verġni, l-Anġlu Qaddesin kollha u lill-komputi biex itolbu għalija l-mulej Alla tagħna.
إهنا لينا الله اللي يستقلوش يغفر لنا ذنوبتنا ويوصلنا على حياة دايم. Amen. مولاي خنينا Mulej ħnina, كريستو خنينا Kristu ħnina, مولاي خنينا mulej ħnina. نطلبه. O alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-għemil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkatru l-għemel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwell. F'dak iż-żmien il-mulej bat lil Natan, il-profeta, għand David. U marandu qallu kien hemm żewġ tirġiel mill-istess belt, wieħed sinjur u l-ieħor fqir. Is-sinjur kellu kotra kbira ta' naċ u baqar. Il-fqir ma kellu xejn li f'ħarufa żgħira li kien xtara u rabbija u kibret flimkien miegħu u ma' uliedu. Kienet tikol il-ftit miegħu, tixrob mill-kus tiegħu u torqod fi ħdanu. Għalih kienet qisha bintu. Darba waħda ġie vjaġġatur ant is-Sinjur. Dan ma kellux qalb jieħu min-naċ u l-baqar tiegħu biex ilesti l-ikel lill-vjaġġatur li kien wasal għandu. Ħal ħarufa ta' dak l-imsejken raġel u ħejja l-ikel għal dak li kien ġie għandu. David xel blada pal dan il-bniedem u qal lil Natan, daqskemm hu ħaj il-mulej, dan il-bniedem li għamel dan ħaqqu l-mewt. Il-ħarufa jħallas għalija 4 darbiet għax għamel dan u ma kellux ħniena. Imbagħad Natan qal lil David, inti u dak il-bniedem. U issa dan jgħid il-mulej, ma titwarrab qatt ix-xabla mill-familja tiegħek talli inti smerrejtni u ħadd lil mart Urija l-Ħitti biex tkun martek. Dan jgħid il-mulej, arani, se naqlalek l-inkwiet mill-familja tiegħek stess. Noħodlok in-nisa tiegħek minn taħt għajnejk u nagħtihom lil ħaddieħor. U jimtett magħhom għal dan id-dawl ta' dan ix-xemx. Int għamilt kollox bil-moħbi, imma jien nagħmlu għad-dawl tax-xemx quddiem Iżrael kollu. U David qal lil Natan, jiena dnibt kontra l-mulej, u Natan wieġbu, il-mulej ukoll ħafirlek dnubek, int ma tmutx. Imma billi int bemilek stmerrejt il-mulej, l-iben li jitwilidlek żgur li jmut. U Natan mar lura lejn daru. U l-mulej darab it-tifel li wildet lil David mart Urija u marat. U David talab lil Alla t-tarbija u sam u mar u għadda l-lejl mixħut fl-art. U għadu x-xjuħ ta' daru ħdejh biex għajmuh mill-art. Iżda hu ma rridx u ma kil xejn magħhom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Assal minn wiġbu flimkien, oħloq fija qalb safja o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija, la twarrabnix minn qudiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Fija qalb safja. Rodd li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bl-ispirtu qalbini wettaqni, lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura flimkien. Oħloq fija qalb safja o Alla. Eħlisni mill-pina tal-mewt o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U l-sini jfaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Flimkien, oħloq fija qalb safja
o Alla. Alla ekħab lid-dinja li tal l-ibnu waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, Mulej. Dakinhar x'kien sar fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxipli ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir u l-mewġ beda tiela għal ġod-dgħajsa, hekk illi kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa rieqed fuq imħadda. Qajmuh u qalulu, Mallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Imbagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar, iskut, biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom dal-biża' kollu għaliex, mela m'għandkomx fidi, u qabadhom biża' kbir. U bdew jgħidu lil xulxin dan minnu mela bis-saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fil-ħajja tagħna anke mhux fil-ħajja spiritwali biss, imma anke fil-ħajja tagħna komuni nagħtu ħafna importanza il-fiduċja. Il-fiduċja li jkollna fl-oħrajn, mod speċjali. Jekk inti għandek fiduċja li tabib se jfejqek, allura tmur għandak it-tabib ħalli ifejqek. U hemm ukoll okkażjonijiet oħrajn. Anke jekk kienu xufier li se jwaslek x'imkien, għax għandek fiduċja fih li hu se jwaslek u jista' jkun se jwaslek qawwi u sħiħ. U allura tirkeb ma' dak ix-xufier, tqabbad lil dak ix-xufier għax inti għandek fiduċja fih. U nistgħu ngħidu illi kelma oħra għal fidi hija l-fiduċja. U Ġesu dak li qed jippretendi mid-dixxipli tiegħu, dak li pretenda mid-dixxipli tiegħu u dak li jippretendi minn kull wieħed u waħda minna. Illi jkollna fiduċja fih. Illi jkollna fiduċja fil-kelma tiegħu. Mhux bil-fors li l-kelma tiegħu nifhmuha, bħalma ġrala Marija Santissima meta l-Anġlu ħabbrilha li kellha tkun Omm Alla. Probabbli ma tantx fehmet eżatt x'kien sa jseħħ fiha, imma emnet għax kellha fiduċja f'Alla l-imbierek. U din tkun it-talba tagħna. Mulej ikun hemm waqtijiet li jiena ma nifhmekx. Bħalma ġralhom l-Apostli. Ma fehmux kif dan baqa' rieqed. Qisu mu qed jiġri xejn. Hemm mumenti mulej meta jiena ma nifhmekx. Ħaġa waħda naf, illi inti tieħu ħsiebi, illi inti tħobbni.
Ħuti eżis, ejjew irresqu t-talb tagħna lil Mulej li jismana u li għandna fiduċja fih ħalli jagħtina verament dak li għandna bżonn. Netolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej biex biklimna u b'għemilna nuru li aħna għandna fiduċja fik ħalli bekk inresqu lill-oħrajn lejk. Netolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu kollha l-morda kollha. U nitolbu kollha għal dawk probabbli għandhom bżonn iktar għajnuna, għal dawk li jduru bihom u jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal mejtin ħutna biex inti Mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' Mulej dawn it-talbiet li aħna qegħdin irresqu quddiemek u għamel li nfittxu dak li joġob lilek u dak li trid int. Għax bekk inkunu qegħdin nagħmlu dak li tixtieq int. U dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missija li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bislim Mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għat-tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-Mulej. Niżżuħħaj lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għat li xemma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Ejjew ħuti eżis inwarbu ftit dak li għaddejna minnu u dak li għadin nippreparaw biex nagħmlu. Ħalli bekk nidħlu iżjed f'dan il-misteru kbir tal-Ewkaristija. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se ngħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs
rat il-ħajr qasam. Tali disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, tali disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Spiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-enna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl ta' ħseb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom mal-Marija, ma' San Ġużepp, mal-Apposti, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu stess u li permezz tagħha lil Alla nsejħulu missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn oħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw il-ħena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li nagħtuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Kummissjoni Ġustizzja u Paċi għal dal-aħħar nofs ħadmet fuq dan rapport li jismu Ejja Culture. Bih provajna nifhmu ftit iktar x'inhu huma l-fatturi soċjoekonomiċi, legali, politiċi li waslu għal sitwazzjoni fejn numru ta' imwiet u numru ta' inċidenti jsiru ta' kull sena fuq siti ta' kostruzzjoni. Fil-fatt bejn l-2019 u l-2022 kellna 25 ħaddiem li tilfu ħajjithom fuq siti ta' kostruzzjoni. Tkellimna ma' il-fuq minn 40 ħaddiem, kontrattur, professjonisti biex wasalna għal numru ta' rakkomandazzjonijiet fuq kif nistgħu aħna ntejbu s-sitwazzjoni ta' sigurtà fuq dawn is-siti ta' kostruzzjoni. Fosthom insemmu sitwazzjoni tal-ħaddiema barranin, dawn issa huma l fuq minn 50% tal-ħaddiema totali f'dan is-settur. U dawn jaffaċċaw numru ta' sitwazzjonijiet partikolari, il-biża li tilfu xogħolhom, il-biża li jekk jiġri dan jkunu deportati. Allura jinsabu fil-qiegħ jisu tal-piramida ta' prekarjetà. Allura hemm bżonn
nempowerjawhom, hemm bżonn nagħtuhom iktar drittijiet, hemm bżonn nirrevedu anke ċertu liġijiet li waslu biex dawn il-ħaddiema jgħixu fil-biża' u minħabba li jgħixu fil-biża' ma jrisqux quddiem l-awtoritajiet kompetenti l-ilmenti tagħhom meta tinkiser il-liġi tal-Health and Safety. Kommissjoni Ġustizzja u Paċi, entità tal-Knisja f'Malta, għamlet dan l-istudju li hu studju importanti ħafna għaliex imiss anki realtà li għexna u qed ngħixu f'Malta, fis-soċjetà Maltija. U għalhekk b'dan l-istudju qed tindirizza anki dan id-dnub soċjali, anki tmexxi l quddiem dawk il-valuri importanti li aħna nsibu fl-Evanġelju, anki l-valuri tal-ġustizzja, tal-kompassjoni, tal-rispett lejn il-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. U kontribut li qed tagħti l-Knisja f'Malta, anki l-soċjetà Maltija kollha, u t-tama tagħna huwa li dal-kontribut iservi biex aħna anki nimxu anki mal-rakkomandazzjonijiet li qed jagħmel dan l-istudju dejjem biex intejbu il-ħajja fis-soċjetà Maltija. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Marija Sant Alla tana ismat talbtana, eħlesenna u jqafmana, glorja lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-ruħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka int ħoss nisa imbirek l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha
speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missija l-Lebenu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tija aħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġena l-erwħ kolla, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħniena tijek. It-tielet misteru, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missierna li jinti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmiek, imbirka ntvossi nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu.
Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Eben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, uri l-inti omna lek isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija eħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġana l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru meta sitna Marija u San Giuseppe ppreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li jinti fisma wejti tħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka nħossa nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Eben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna lek isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija eħfrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġana l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li jinti fisma wejti tħaddes ismek,
tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urin inti għomna li kismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina urit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġena l-erweħ kolla, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tijek. Slim għalik sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewa u tama tana. Slim għalik li l-ekinajtu, għalli xaħna t-turufnati u li tefa, li l-ek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela fukata tana, dawallajna dawk lajnejn tiegħek tal-ħniena, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li jintu fis-smawiti taqaddes ismek, tiġi salt natek kull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni, ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbir kan twassa nisa imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, ammen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom, Jistriħu ma fislim, ammen. mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħniena, itlob għalina, tal-grazzja talla, itlob għalina,
التامة itlob għalina, li żjed safja itlob għalina, li żjed nadifa itlob għalina, muxebba itlob għalina, bla teba itlob għalina, li tisħoq l-imħabba itlob għalina, tal-aġeb itlob għalina, tal-parir it-tajjeb itlob għalina, ta' min ħalaqna itlob għalina, ta' min salvana itlob għalina, xebba kollok għaqal itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija itlob għalina, xebba kollok seta itlob għalina, xebba kollok ħniena itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla itlob għalina, mera tal-qdusija itlob għalina, tron tal-erf itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu itlob għalina, amara ta' kull grazzja itlob għalina, amara ta' kull tieba itlob għalina, warda mistika itlob għalina, torri ta' David itlob għalina, torri tal-Avorju itlob għalina, dar tad-deb itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida itlob għalina, bib tas-sema itlob għalina, kewba ta' filgħodu itlob għalina, saħħa tal-morda itlob għalina, kien tal-mitimbin itlob għalina, farax tal-imdektin itlob għalina, għajnuna tal-insara itlob għalina, sultana tal-anġeli itlob għalina, sultana tal-patriarki itlob għalina, sultana tal-profeti itlob għalina, sultana tal-apostli itlob għalina, sultana tal-martri itlob għalina, sultana tal-konfessuri itlob għalina, sultana tal-verġni itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha itlob għalina, sultana mnisla minn għall-ewwel teba itlob għalina, sultana mtella s-sema itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes itlob għalina, sultana tal-familja itlob għalina, sultana tal-paċi itlob għalina, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja ħenna lina, itlob għalina qaddishom Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. netolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla netolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarraw fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġosepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddeġ Ġoseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqla għandna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġosepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Netolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb
ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus Kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.